kollha l-istess ma Għax ħarġux ma ħarġ. programmi ġodda. Le, kien żied fuq. Kien żied xi ħaġa tal-55. għaliex tal-50 tal-50 kellu l-istorja ta' x'ġara ma' Boffa u da kollu. ekku. Dik imbagħad tneħħiet dik il-biċċa u mar mill-ewwel fuq il-proġetti u U mill-ewwel il-weda
Selmilkom, jiena Father Mark Montebello, miegħi għandi lil Francis Gallia, l-awtur ta' dan il-ktieb. L-istorja tal-Partit Laburista, it-tieni volum minn serje. Dan il-volum, oħxo mhux ħażin, ikopri s-snin 1940-1960. L-ewwel snin tal-Partit Laburista li din is-sena qiegħed jagħlaq il-100 sena tiegħu. Ma l-awtur ta' dan il-ktieb ta' storja, aħna se nisparaw ftit, se naraw ftit għalfejn kitbu, x'rid jgħid bih, fejn sejrin bih. Insellimlek, Franz. Sellimlek. X'ħajrek tikteb dan il-ktieb oħxon ħafna it-tieni volum tal-storja tal-Partit Laburista? Fl-2017 ħriġt l-ewwel volum li kien ikopri ftit qabel l-1920, jiġifieri d-data meta twieled il-Partit Laburista fil-15 ta' Ottubru, sal-1940 kif kienet bdiet il-gwerra. Meta għaddejt minn dak l-impenn illi għal-grazzja tal-Alla dak iż-żmien ma tantx kelli target dates bħalma kelli fda biex illaħqu, bdejt naħseb kif għandi nagħmel biex nidħol għat-tieni volum. Kelli materjal miġmuħ mhux ħażin, biss nixtieq naċċenna li bħala bażi jien dejjem żammejt il-programmi elettorali tal-partit minn hemm bdejt. Imbagħad bdejt dieħel bejn programm u ieħor, bejn elezzjoni u oħra. Naturalment bħala dokumenti għandek l-eżekuttiv tal-partit, L-eżekuttiv, il-debates tal-Parlament, il-debates tal-Parlament, il-ġurnali, kemm jista' jkun tifresh biex tiftaħ u tisma' l-opinjonijiet u tkun taf x'qed jagħmlu wkoll partiti oħrajn. X'ħajrek, inti għandek diversi pubblikazzjonijiet, kemm fuq l-istorja lokali, kemm fuq il-kooperattivi, kemm fuq il-banet, l-interessi tiegħek mifruxin. Storja tal-Partit Laburista, għaliex? Jien ħriġt xi 4 kotba oħra mal-sensiela kotba soċjalisti, wieħed minnhom kien ta' Guglielmo Arena, ħajtu, illi dan kien wieħed mill-ewwel ġurnalisti li kellu ġurnal il-ħmar dak iż-żmien kien jismu bil-Malti. Għamilt ukoll ta' sedizzjoni li kienet fażi importanti għax fiha dak iż-żmien fl-1933 il-Partit Laburista kien għoddu spiċċal kollox u fil-Parlament jew l-Assembleja Leġislattiva kien hemm biss it-tabib Pawlu Boffa, waqt li qabel kien hemm 7 kull darba, l-aħħar waħda fis-1927 kien hemm Pawlu Boffa u 2 oħra, imma fit-32 kien hemm Pawlu Boffa biss. Allura sabu li jekk jattakkaw is-sezzjoni taż-żgħażagħ dak iż-żmien, Pawlu Boffa li kien diġà qed jikber ma kienx ikollu forza speċi ta' dixxipli li xerdu l-kelma Laburista. Arena, kellek ta' sedizzjoni. Il-ktieb tal-ħassiba. Tal-ħassiba, ekku. Ħassiba. Ieħor intu jien flimkien. U liħor li għamilna flimkien ta' Manuel Demek. Dawk li niftakar. Imma mbagħad l-istorja, kif tħalt fiha? Għaliex l-istorja? Għal-raġuni li jiena u nagħmel dawk ir-riċerki kont niltaqa' ma' affarijiet oħrajn u tant kont nara interess partikolari kif mix-xejn il-Partit Laburista irnexxielu jifforma n-nies tal-bidu jiffurmaw il-Partit Laburista, speċjalment kif sar permezz ta' dawk it-12 min nies fl-1920 illi ħarġu ftit flus kull wieħed biex jirreġistraw il-Kamera del Lavoro. Nies imħaltin minn kull qasam tal-ħajja. Kien jinteressani ferm għal raġuni li bdejt nara mbixja illi rat kalvarju sħiħ sa l-1940 u għalhekk ħassejt illi kelli inkompli it-tieni wieħed. U nispera li tkompli sal-aħħar, le sa naraw. Imma ġieli nkitbu l-istorja tal-Partit Laburista, Giuseppe Bonnici u oħrajn, ġieli kitbu. Issa
di fiha xi ħaġa li żżid ma' dik l-istorja. Min jinteressa dan se jgħid isma' mhux dawk dan. Jekk misser żbaljat, Giuseppe Bonnici kiteb sa l-ewwel 10 snin sal-1930. Giuseppe Bonnici Għax mid żgħir ftit wara. Ekku. Però li kien hemm interessanti u jġielek għax kien hemm xi żewġ tentattivi, ħarġu żewġ kotba irqa forsi flimkien jammontaw għal xi 300 paġna li jkopru mill-bidu sal-1971. U fit-300 paġna assolutament m'għandek xejn għax tant kien hemm Id-dettalli fih da. u xorta nqis li kapitlu min irid jista' jikteb ktib ieħor fuq u għax tidħol f'ċertu dettalji. U għaw kodba li huma partikolari fuq ċertu periodi, per eżempju Alfred Mario Sant Vella. kiteb fuq il-28 ta' April, Mario Vella, Mario Katajar, imma xi ħaġa sħiħa hekk bħal din b'awtur wieħed li u dan il-volum ikopri mela inti kellek l-ewwel 20 sena qisu fl-ewwel wieħed. U mbagħad it-tieni 20 sena fit-tieni wieħed. Issa inti fit-taħla ta' dal-ktieb tgħid li huwa perjodu eċitanti dan. Għaliex eċitanti iktar mill-ewwel wieħed x'inhu? Jew issa wara l-1960 m'hemmx iktar eċitament. Ikun hemm eċitament mod ieħor. U eċitament interessanti wkoll. Jien l-iktar li rajtu eċitanti kien għal raġuni li gvern laburista kien darbtejn fil-gvern fl-1947 u fl-1955. Allura f'dawk iż-żewġ perjodi, speċjalment fit-tieni wieħed, il-gvern kellu l-opportunità li jippreżenta u jwettaq il-wedi li kien għamel. Wedi diffiċli ferm, pereżempju, għax jekk naraw tal-1947 meta sena wara il-gvern laburista introduċa il-pensjoni tax-xjuħ kif jgħidu dak iż-żmien, kellu gwerra sħiħa, inkluż mal-Arċisqof dak iż-żmien biex introduċa l-income tax. Għal raġuni li rrid li ma tkunx iktar minn nofs lira fil-lira. Sa dak iż-żmien il-taxxi kienu diretti. Ġifieri l-ħaddiem kien il-ħin kollu jbati għax irid iħallas ta' dak li jikkonsma, mentri s-sinjur għalih li jħallas għal dak li jikkonsma ftit kiet tagħmlu differenza. Però meta tqis iż-żewġ gvernijiet, ġifieri il-gvern ta' Boffa tal-1947 sal-50, tista' tgħid sal-50, kważi sal-50. U mbagħad il-gvern ta' Mintoff mill-55 sa 58, m'hemmx xi żmien kbir meta tqis is-snin li kienu fil-gvern u l-akkwisti li għamlu Però l-akkwisti kienu kbar. Għax fl-1956, pereżempju, iddaħħlu il-liġijiet tal-insurance illi inti tħallas il-bolla u tingħata benefiċċju. Dik kienet is-sisin il-pedamenti kienu għaddew żewġ u l-assistenza nazzjonali. Ġifieri anke jekk m'għandekx kontribuzzjonijiet, inti f'każ ta' mart qatt il-persuni b'diżabilità daħlu biżibilju li kien benefiċċji li kienu s-sisin tal-welfare state kif kien magħruf. Li kieku ma sarux dak iż-żmien fis-56 jien għandi dubju jekk kienu xisiru fis-sittinijiet. Għax fis-sittinijiet ħlif żewġ irtokki għax jien ħdimt perjodu sostanzjali id-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali, ftit irtokki ma sarux fis-servizzi soċjali. Apparti minn hekk kien hemm servizz soċjali kbir fl-edukazzjoni. Fl-edukazzjoni sa dak iż-żmien it-tfal kienu jmorru nofsinhar skola min kien imur. Qed issemmi l-perjodu ta' wara tal-55. Tal-55. U għal Perit Mintoff il-Partit Laburista dak kien faqar kbir, faqar daqs il-faqar materjali, il-faqar edukattiv, għal raġuni li t-tfal ma kienux qed jkunu tfal ta' ħila,
qed isir sforz l-uniku ċans min-naħa tal-iskola tat-Tarsna biex dak li jkun ikollu sena u permezz tal-edukazzjoni bdew jinbnew numru ta' skejjel u sakemm inbnew il-numru ta' skejjel, il-gvern ħaseb biex jakkwista d-djar ħalli jżid fl-irħula, ħalli jżid il-klassijiet. Il-Ministru kienet Agata Barbara. Agata Barbara. Alla inti tkopri f'dal perjodu, mela dal-volum huwa mill-1940 sal-1960. Mela għandek l-ewwel gvern. Għandek l-split. L-ewwel gvern ta' Boffa, imbagħad għandek il-gvern ta' Boffa, imbagħad għandek l-split, imbagħad għandek il-gvern ta' Mintoff, imbagħad għandek l-integration u r-reżenja, imbagħad għandek l-elezzjoni, le m'għandek ebda elezzjoni. Le, imbagħad fit-62. Ġvissa ġejja l-biċċa xogħol tal-kwistjoni mal-Knisja fit-tielet volum. Però jekk nieħu l-kronoloġija li semmejt inti, hemm fatt importanti illi f'Awwissu tal-1949 il-partit inqasam u minn madwar 24 deputat il-Peret Mintoff kull ma kien u 6 oħra. Jiġifieri minn hemm il-Peret Mintoff kellu jerġa' jibda jibni il-Partit Laburista mill-ġdid. Kienet saret konferenza f'Ottubru u dakinhar il-Peret Mintoff rebaħ it-tmexxija tal-partit. Min hemm donnu qatt ma ħares lura Mintoff anzi kien qed jaġġel iktar il-qudiem u awtomatikament in-nies li baqgħu ma' Boffa bdew ġejjin il-parti l-kbira lura miegħu. Għaliex qed ngħid il-parti l-kbira. Kien hemm oħrajn fosthom kienu ministri fl-1947 illi dawn ma kinux laburisti, laqqas kienu iżjed u iżjed ma kinux soċjalisti, tant illi bdew jaqgħu bil-mod il-mod u jitilqu. Kien hemm xi ħud ħarġu man-nazzjonalisti mbagħad. Każ identiku kien ta' Turu Colombo. Turu Colombo kien lemin ħafna. Imma Turu Colombo mbagħad fl-split kien telaq. Kien ma' Boffa, baqa' ma' Boffa, imbagħad sifer u mbagħad sar patri ekku. Ġifieri kien f'dak l-split. Imma mbagħad kien għamel partit se terġa' tiġi fuqu fis-sebgħinijiet. Għaliex imbagħad kien għamel partit u le kien għamel partit tiegħu. Isem biss. Imma inti tgħid fil-bidu ta' dan il-ktieb li ħaġa l-impressjonatek f'dan il-perjodu, nerġa' nfakkar qed nitkellmu mill-1940 sal-1960. Inti tgħid li f'dan il-perjodu l-iktar l-impressjonatek kienet il-konsistenza tgħid, tużad il-kelma, il-konsistenza tal-Partit Laburista. Għaliex tgħid hekk? Bħalbat fil-bidu użajt il-ħin kollu fiż-żewġ kotba u anke għandi sal-1971 u l-oħrajn kienu ħarġu kotba anke fl-1971 kien pamflet naqroħxon il-programm elettorali, qabel kienu jkunu kien jidħol f'paġna ktejjeb żgħar u jidħol f'żewġ żewġ paġni ta' gazzetta, anke tas-66 hekk kien. Fih il-Partit Laburista dejjem żamm direzzjoni sħiħa li qed juri illi Malta għandha tieħu dak li ħaqqa. Bda mill-Marshall Aid, l-għajnuna minn barra. Li għandna nkunu sidin tagħna nfusna, li m'għandux ikun hemm materja riservata kif kienet. Kien jaċċetta l-Partit Laburista li d-difiża tkun fidel l-Ingliżi, imma kien jippretendi li ikun hemm diskussjoni bħal meta l-Ingliżi ġabu lin-NATO Malta. Ma kien hemm diskussjoni ta' xejn, għaddew minn fuqna, ġew minn diversi pajjiżi tan-NATO illi Malta ġiet mitqisa bħala il-headquarters tan-NATO qegħdin Malta. Anki meta għamlu l-bażi Amerikana. Ekku, fil-fatt wara hekk baqgħu jgħidu li Malta hija bażi tan-NATO, bażi Amerikana. Imma din il-konsistenza. L-iktar il-konsistenza jinnara fl-oqsma tal-edukazzjoni, tas-servizzi soċjali. Tas-saħħa. U tas-saħħa. Għal raġuni illi dawn kienu 3 affarijiet essenzjali għal ħaddiem biex jintrefa u jkun jista' ikollu l-istess drittijiet. Qabel, pereżempju, ħansemmi każ ieħor, kien il-Peret Mintoff li daħħal hawn Malta fuq insistenza tiegħu.
illi jibdew jiddbatu il-pazjenti barra minn Malta l-Ingilterra l-ewwel Tat-TB ftehim tajtu? tat-TB, imma mbagħad anke għal kura oħra bdew jindbatu. Kien hemm ukoll introdott it-tilqim tal-polio. tal-polio Li kien fl-iskejjel tal-1900 kollha u aktar barbara kienet daħlet il-ħalib għal kulħadd. Ekku. Fl-iskejjel u anki t-tobba li jżuru l-iskejjel. Daw kollha kienu affarijiet ġodda Per li qatt ma eżempju kienu jżraw. tal-polio, anka jien niftakara kien għad biżar kien jiġi l-van bħal qisu tad-dem li tal-blood transfusion biex taħdi d-dem. Van żgħir jitilgħu it-tfal fih u kulħadd jieħu l-injection tal-polio. Forsi xogħod mis-semmija jafu anki nies li kienu tfal dak iż-żmien u li batew bil-polio u għadhom jgħixu sal-lum għandhom ġifieri mhumiex kbar. Jien kważi żgiċċajta. Hija xi ħaġa li għalija hija xi ħaġa stramba li m'għandniex qatt ma għaddejna minnha kif minn ġurnata l-oħra inti timrat b'dak il-mod. Tant sever, tant ikraħ. Bħalma semmejt int kien hemm ukoll kienu jagħtu l-kodba l-pitazzi biex lil dawk fuq rajnu, imbagħad bdew jingħataw anke l-mediċini fl-iskejjel. Dan dejjem qed insemmu l-gvern tal-55. Diġà fil-gvern tas-47 kif kien hemm affarijiet importanti li Boffa kienet jagħmel u li mbagħad komplihom il-gvern. Allura mbagħad wara il-ktieb tiegħek ikompli sal-1960, jiġifieri ftit wara li Mintoff irriżenja mill-gvern. Imbagħad hemmhekk il-partit x'forma jew kif m'għadux partit li qed jiggverna u allura x'forma tiegħu. Irridu naraw ir-raġuni għaliex il-Perit Mintoff irreżenja. Il-Perit Mintoff ma rreżenjax b'kapriċċ. Irreżenja għaliex sa dak iż-żmien il-Gvern Ingliż kien għadu qed iżomm l-istess ftehim tar-Round Table Conference fejn kienu ddiskutew l-integrazzjoni ta' Malta. Però fil-1956. Però filli il-Gvern Ingliż qed jgħid illi sa jagħti dak li qed jitlob fuq medda ta' snin. Iżda il-Gvern Konservattiv jew il-maġġoranza tiegħu ma bdewx jaqblu li Malta jkollha 3 deputati Maltin fil-Parlament Ingliż. Kienu qed jibżgħu minnha għaliex dejjem kienu jemmnu li jekk xi darba jkollhom kif jgħidu huma a hung parlament ħadd ma jġib maġġoranza dak it-tlieta Maltin. Inti min-naħa tal-Brittaniċi. Iva. U anki kien se jkun hemm preċedent. Fis-sens li Malta żgur mhux se tkun l-unika kolonja li titlob dak il-dritt. Iva, ma ħafna mill-kolonji kienu fil-ħamsinijiet qed jieħdu l-indipendenza fosthom jekk ma jsir żbaljat. Ftit wara fl-1960 Makarios, il-Ghana, Malaya, Nigeria, kollha kienu jieħdu f'dawk il-ġranet. Kollha kienu qed jieħdu. Imma fil-Parlament, fil-House of Commons, ġa kien hemm l-Irlandiżi. Imma l-Iskoċċiżi pereżempju u l-Welsh kienu diġà fil-Parlament ma naħsibx. Le, ma kinux. U l-Perit Mintoff kien jagħti x-xebħ tal-Irlandiżi. Però Franz ma tarajix l-Ingliżi kienu kuraġġużi li fil-fatt aċċettaw li din issir. Iva, kienu aċċettaw. Però mbagħad waqgħu kollox f'daqqa waħda. Meta il-Perit Mintoff baqatila u nieżel l-Ingilterra u ra illi mhux se jasal magħhom, beda jfittex triq oħra. Fin-nofs ma rridux ninsew it-28 ta' April. Fit-28 ta' April wara l-inċidenti Mintoff ġie melgħub illi filli kellu il-korp tal-Pulizija f'idejh u filli il-Kummissarju De Grey injora dak li qed jgħidlu il-Ministru tiegħu li kien il-Prim Ministru u ta' widem biss għal dak li qal il-Gvernatur Laycock. Hemmhekk kienet l-iktar ħaġa umiljanti li seta' jagħmel il-Gvern Ingliż lill-poplu Malti li tant idejnihom li servejna isna target f'nofs il-Mediterran tul il-gwerra bl-eluf ta' nies li mietu u l-bini li twaqqa illi
ħanajtek bijawna u qalu aħna u bekk is-sidin, mhux intom is-sidin. Semmejt il-Ċipru. Mela, waqt li għandna dan l-inkwiet f'Malta, fl-istess żmien qed jiġri l-istess ġo Ċipru. Kważi għar ġo Ċipru, naħseb kien hemm iktar violenza naħseb ġo Ċipru. U allura l-Gvern Ingliż aħna naraw naturalment x'kellu x'jaqsam magħna. Imma fl-istess ħin il-Gvern Ingliż għandu problema kbira f'Ċipru u għandu problema wkoll fl-Irlanda li bdew iqumu l-Irlandiżi tan-no. Meta inti tara din il-problema kollha, ma tarax li fil-fatt il-kuntest kien Veru, però diffiċli ħafna. interessanti ferm kieku wieħed jagħti widen għal dak li kien jikteb Fener Brockway, kien MP Laburista Ingliż li qed jiġġieled favur il-kolonji sabiex dawn jingħataw il-ħelsien. U Għax Brockway kien il-kap tal-Colonial Bureau tal-Fabian Society. Chairperson kien. U kien il-ħin kollu qed jgħid li l-Ingilterra ekonomikament ma kienetx tiflaħ għal dak il-pis tal-kolonji. Ħadd gost li rġajt fakkart nifta Ċipru. Għax Ċipru kien eżempju ċar ħafna u il-Peretmintov kien marem u anka Makarios kien ġie hawnhekk jekk Minister Iktar tard. Anka fis-sittinijiet kien ġie hawnhekk. Fis-sittinijiet, okej. Għal-raġuni illi fejn Makarios kien kważi qed immexxi l-grupp ta' reżistenza minn barra Ċipru, mbagħad kellu l-opportunità li jerġa' jmur hemm, hawn Malta l-Arċisqof m'għamilx l-istess, anzi kien għamel il-kontrarju, illi żamma l-Ingliżi u l-iktar ħaġa li kien jippritka il-Peretmintov biex iwieġeb għal pritki tal-Arċisqof kien li dan qed jieħu jipparteċipa, jixrob magħhom fil-parties, eċetera, eċetera. Situazzjoni hija differenti però għaliex Makarios huwa Ortodoss, ieħor huwa Kattoliku, hemmhekk kien hemm it-Torok li kienu imdefsin fin-nofs ukoll, l-Ingliżi, iċ-Ċipriotti u t-Torok hawn ma kienx ieħor potenza oħra involuta naħseb kienet differenti. U rrid insemmilek ukoll ħaġa oħra li kien hemm dak iż-żmien ukoll li qed nitkellmu fuqha. Il-kriżi tas-Suez fil-56, jiġifieri waqt li Mintov qed jiddilja u jagħmlu l-laqat wara darna mingħajr ma nafu xejn minn hawnhekk telqet l-invażjoni ta' kontra Nasser. Li Mintov f'Jannar kien għadu kemm qiegħed jiltaqa' ma' Nasser. Kien ħabib tiegħu. U allura għandek problema kbira hemmhekk. Inti ftilu tkellimtni fuq il-konsistenza. Jien naħseb dik kienet waħda mill-affarijiet li kienet konsistenti fil-Peretmintov illi jżomm ħbiberija mal-pajjiżi kollha tal-Mediterran, baqa' jiltaqa' magħhom jekk ma jsir żbaljat fid-59 u fis-60 u l-uniku pajjiż li ma tagħniex garanzija kien hemm il-Marokk, Tunis, il-Libja, l-Eġittu, l-Greċja, Ċipru, dawk żgur. Ironikament, l-uniku pajjiż li ma taħx garanzija żamlura kienu d-Demokristjani Taljani. U l-Peretmintov mill-ewwel beda jissuspetta li kien hemm il-frazzjoni ta' Dante Alighieri għaddejja u Malta u kienet qed tfixkel ħafna mill-intenzjonijiet tiegħu. U kien jemmen illi kemm il-darba anke jitilqu l-Ingliżi bil-ftehim li kien sa jkollu ma' dawn kien ikun jista' m'għadux fil-gvern wara. Ekku kien ikun jista' ikollu trattati ma' dawn il-pajjiżi. Fil-fatt jekk ma jsir żbaljat fl-1960 ma daħħaltix f'dan il-ktieb, imma kont se ndaħħalet ma rridx aħħalli xi ħaġa mdendla hekk. L-Ingliżi għaw Malta fetħu radju biex jibdew jitrażmettu bl-Arbi sabiex jikkumbattu dak li kien għamel Mintov fi żjajjar fl-Afrika ta' fuq. Interessanti da. Dik kienet. Allura wara dal-volum issa ġej ieħor, le? Naraw. Qed taħdem fuq u nispera. Ma tantx inkun nixtieq nikkommetti ruħi għal raġuni li.
M'intix qed tipproġetta Le, għanda ħafna idea ġa jekk moħħi. tagħmel 20 sena oħra, 60, 70, 80. Inkoqqet nagħmel l-iskanetru, hija dik dejjem inħażżes u nagħmel l-iskanetru minn hawn sem kif se nagħmel il-qafas biex imbagħad tibda tibni u tlaħħam. Imma fil-bidu ta' dan il-ktieb inti tgħid xi ħaġa oħra interessanti li laqtitni li inti tgħid li minkejja li ddaħħal ħafna dettalji u min jinteressah jara li n-noti li fih id-dettalji huma kbar, tista' tibqa' għaddej minn għajrhom u mbagħad tista' anki tidħol fid-dettalji. Imma apparti dak kollu, xorta waħda tħalli spazju għal array tajt inti. Xi tgħid biha di? Għal-array minix qed ngħid, l-array ġenerali għandu ċans li jargumenta fih il-ktieb, ħalli dak l-ispazju. Però għal min ikun irid jiftaħ iżjed u jkompli jirriċerka, hemm id-dati li jekk imur fihom jinduna li hemm iktar fejn timraħ, allura dak li jkun ikun jista' ikompli għaddej biex ikabbar ħanajtek l-arfin ta' dak li ħriġt jien fl-istorja. Nafx nix nispjega li l-nifsi tajjeb, però ma nimponix fuq il-qarrej kif wieħed mill-dak tiegħi. Nipprova nżomm bilanċ kemm jista' jkun. Dan hija stil li inti għażilt imma. Ejja. Uħobb ngħaddih qisu mhux bħala teżi, jekk kif innotajt, imma bħala narrattiva biex dak li ikun jista' jara l-istorja sena wara sena, jekk mhux xahar wara xahar, speċjalment fil-partijiet fejn il-Partit Laburista kien fil-Gvern, għax bis-saħħa tad dokumenti ta' l-Assembleja Leġislattiva tal-Parlament int tkun tara il-liġijiet li jkunu qed jingħaddew u l-sewi tagħhom pereżempju f'daqqa waħda qed niftakar li kienet għaddit liġi dwar il-kanser dak iż-żmien, dwar il-kankru xi ħaġa li bil-kemm kienet tissemma. Liġi oħra li probabbli, mhux probabbli semmiha żgur, hija l-liġi taż-żejt, ta' tħaffir taż-żejt. Li aħna naħsbuha xi ħaġa ta' tmeninijiet din jew tas-sebgħinijiet. Imma jew tas-sebgħinijiet menta fil-fatt min taf kien għadda l-liġi taż-żejt fil-58. Bdew jagħmlu t-testijiet ħaż-żabbar u xi żewġ bnadin naxxar ukoll. Ekku, hemm affarijiet interessanti pereżempju fil-ktieb l-ajruport ta' Ħalluqa pereżempju li ippreparaw il-Labor u mbagħad fetħu il-Gvernatur waqt li minta fir-reżenja. Għax dik il-ġimgħa stess jidher li kien fetaħ. Anke x-xogħlijiet tal-Port il-Kbir ix-xogħlijiet kienu hemm xi moll, ekku kien sar ukoll. Jiġifieri u wkoll kienu bdew jagħmlu il-ġiebi għall-bdiewa, il-ġiebja pereżempju l-kbira li għadha teżisti sal-lum. Intu sejr il-Baħrija kienet f'dak iż-żmien li qegħdin jagħmlu. Kien hemm il-ktieb isemmihom daw huma affarijiet li kapaċi jintesew. Alla jistaq tistaqsik però, meta inti qed tikteb din l-istorja, xi tgħid li jien li qed naqra, xi tgħid li kemm kellna imoddi kbir, kemm ġej imoddi kbar, futuri kbar, kemm jiena fortunat li is-subtext dik li nsejħu la subtext. Fil-bidu saqsejtni dwar kodba oħra tas-sensiela kodba soċjalisti. Il-ktieb mexxija ħassieba deputati Laburisti inspirana ħafna. Tgħidli għaliex. Pereżempju, kemm hawn nies jafu dwar Moses Gatt. Moses Gatt kien bniedem minn dak l-iktar intelligenti li kien anke jsawwar, ma kienx avukat, kien isawwar il-liġijiet. John F. Marks li beda jiċċelebra l-ewwel darba fil-każin tal-Isla l-ewwel ta' Mejju, meta kulħadd kien kontra tiegħu biex l-ewwel ta' Mejju jkun il-15 ta' Mejju, il-ġurnata tar-Rerum Novarum. Jien kont inħoss li dan nies m'għandhomx jintilfu fi żminijiet, għandu jibqa' jkun hemm rikonoxximent. Allura meta qed tagħti l-istorja u ddaħħal dawn in-nies
in-nies li pparteċipaw fl-eżekuttivi sena wara sena kien hemm nies brillanti li ħadmu biċċiet minnhom kellhom saħansitra jitilqu mill-pajjiż meta l-iktar wara li rriżenja Mintoff fl-1988 minħabba li l-parti l-kbira kienu jaħdmu fit-tarznari, raw il-futur iswed qudiemhom, raw li Baileys mhux se jirnexxielu kif fil-fatt veru ma rnexxilux iġib il-vapuri kummerċjali jissewwew fit-tarsna ta' Malta, imma bqajna niddependu l-ħin kollu fuq il-tiswija ta' vapuri tal-gwerra Ingliżi. Il-privatizzazzjoni ta' dockyard f'dal-volum qiegħda le? Iva. Meta l-dockyard sar ta' Baileys. Iva. Però mhux meta waqaf għax dan Baileys kull m'għamel xi 3 snin mbagħad daħlet kumpanija oħra għax ma ftemx fuq kollox mal-Gvern Ingliż. Ekku. Jiġifieri Għax imbagħad l-aħħar perjodu għal min isegwina, l-aħħar perjodu bejn ir-riżenja ta' Mintoff u tmiem il-ktieb għandek tmexxija diretta tal-gvernatur. pjuttost despotika. Kien dittatur prattikament, kien kollox. Dak iż-żmien l-ewwel darba il-gvernatur ma kienx elett mill-poplu, ma kienx hemm parlament. Le. Għamel kunsill tal-gvern bit-tlieta min-nies Maltin li kienu totalment maqtuwajn min-nies. Inti taqbel mal-Fred Sant, Alfred Sant fil-ktieb ta' 28 ta' April ta' 1958 jgħid li kien kolb ta' stat dan. Fil-fatt, kemm il-darba Anton Buttigieg bħala editur tal-Voice of Malta li kien avukat, kien jgħid police state u kien iġib bil-fatti. Però l-police state kienet tużaħ Mabel qabel ma kienu jużaw huma. U kien jattakka l-Miss Mabel Strickland u kien iġib pulizija bil-kameras, ġifi jiffilmjaw dak iż-żmien jieħdu r-ritratti u l-għada u l-pitada jipproċessaw in-nies il-ħin kollu wara l-ispiċċa il-Perit Mintoff minn Prim Ministru mhux ta' 28 ta' April, anke wara il-ħin kollu kienu qed jittellaw u jiġu terrorizzati nies. Hemm każijiet fil-bidu tas-sitt. Relatati mal-irvellijiet? Mhux mal-irvellijiet, fuq każi oħrajn. Illi hemm każi biċċiet ma qed naqra fuqhom bħalissa ġifieri qal li ġej kif tlab ġifieri. U tant kienet redikola darba minnhom waqt meeting il-ħamru kienu ssawtu n-nies u waqt meeting tal-Partit Nazzjonalista u kellim tal-Partit Nazzjonalista għallhom iqfu dik il-brutalità lill-pulizija. Ġifieri dak iż-żmien kienu jmorru fil-meetings ta' xulxin, joqdu jsafru, jibbujjaw, ikun hemm kurdun ta' pulizija u qatt ma kien jiġri xejn. Imma f'dak il-perjodu il-Kummissarju De Grey ħad deċiżjoni tant koroħ illi naħseb il-tikketta li kellu l-Perit Mintoff fl-1971 li tajru minn hemm kien ilu jgħidha minn dak iż-żmien stess. Dan mhux postu hemm. U ironikament, De Grey kien magħżul mill-Perit Mintoff bħala Kummissarju tal-Pulizija. U kien għamel George Kakijek minn ħafna żmien kien. Ara kemm għamel De Grey kap tal-Pulizija. Mit-58, le, mela. Mill-55. 56. Sas-sittinijiet. Le, s-sittiniet kollha sal-71. Sal-71. Allora, min se jitħajjar jixtri dan il-ktieb? Dal-ktieb se jkun jiswa 15 euro, mhuwiex għali għal dan il-volum, araw kemmu oħxon dal-ktieb, se jkun għal beħ fil-ħwienet ewlenin għal 15 il-volum. Min se jitħajjar jixtrih dan? X'messaġġ tittatih inti għallum? Storja di biss jew għandek xi messaġġ għallum li jista' jgħinna? Għallum felu il-100 sena tal-Partit Laburista mit-twelid tiegħu, jien inħoss li dawn iż-żewġ volumi jiċċelebraw parti sew mill-100 sena u l-qarrej sa jruħ għaliex saru ċerti affarijiet nobbli mill-Partit Laburista kull meta kien fil-gvern u anke meta ma kienx fl-20ijiet imbotta ċerti affarijiet nobbli għal ġid tal-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Li kieku
kull min jaqra dawn iż-żewġ kodba ħajinduna li kieku ma kienx il-Partit Laburista, kieku waqajna s-snin lura, jien nemmen li kieku l-Partit Laburista tala qabel il-gwerra fil-gvern u mhux wara l-gwerra, ċerti affarijiet fosthom is-servizzi soċjali fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-edukazzjoni, kienu jsiru dak iż-żmien. Għaliex? Għax fil-programm elettorali tal-1921 kienu diġà miktubin hemm u la darba il-Partit Laburista ikun kiteb xi ħaġa u wettaqa. Jien naħseb fil-istorja tiegħu il-Partit Laburista kull meta kien fil-gvern 95% ta' dak li wieħed fil-programmi elettorali kollha saru. Għax jekk immorru għal dak tal-71 kważi kollha lestihom xi ħaġa imma minuri li ma il-programm elettorali tal-55 ma twettax, fis-sens ta' għax 3 snin biss. Mbagħad twetta ħafna snin wara. Però xorta nataw il-prioritajiet tal-liema għandhom jgħaddu l-ewwel. Dawk l-affarijiet biex ma qgħodx nirrepeti li semmejna ftit ilu. Dawk kienu l-iktar prioritajiet importanti biex il-ħaddiem jinqata' mill-qiegħ li kien qiegħed fih, il-paga tiegħu għax dik oħra tant kien hemm żiediet fil-pagi illi beda il-Partit Laburista qatt ma naqqas il-pagi ta' fuq olla ta' taħt biex ta' taħt jersqu lejn ta' fuq. Dak wieħed mill-aqwa u l-iktar messaġġ importanti għax il-Partit Laburista dejjem hemmen illi l-ġid irid jitkattar mis-sinjuri stess. Fil-fatt kien iġiel il-negozjanti sabiex il-flus tagħhom mhux jinvestuhom il-ħli jagħmlu, jinvestuhom jiġifieri fil-banek, imma jinvestuhom biex ikabbru l-investiment tagħhom. Ħaġa oħra li xtaqt ngħidlek qabel ma nagħlqu. Ir-ritratti li fih dan il-ktieb, mela huwa ktieb li fih ħafna u ħafna ritratti mażulin minnek nimmaġina le. X'importanza għandhom ir-ritratti fi ktieb ta' storja? Għaliex iddaħħalhom daqshekk? Jien inħosshom ħafna importanti għax meta qed titkellem dwar ċertu personalitajiet, l-ewwel nett illum ftitaw ħajjin li għadhom jiftakru jew għexu dik l-istorja. Allora importanti li meta semmi ċertu nies, personaġġi, pereżempju gvernaturi, eccetera, jew il-kapijiet, il-ministri tal-kolonji, int tajjeb li tara l-wiċċ għax tidentifikaħ l-isem mal-persuna. Mhux qed ngħid għall-Perit Mintoff u nies oħra, però anke ministri ta' dak iż-żmien minsija totalment illi r-ritratti tagħhom naħseb dejru ftit f'kodba ta' x'ismu ta' Azzoppardi, Ġerardo. U f'tiegħi għax il-bqija ftit li xejn dejru l-istejjer li kien hemm jew stejjer osra dwar il-Partit Laburista, ftit li xejn kien hemm ritratti fihom. Jien naħseb l-iktar wieħed estensiv kien tal-Fred Sant tal-1928 ta' April 1958, illi ġab ħafna mir-ritratti ta' dawk għax jekk Mr. Żbarjat kien hemm mal-100 persuna li ġew arrestati u weħlu l-ħabs dak iż-żmien. Ta' 58. Imma ġifieri inti tara r-ritratt bħala parti minn narrattiva stess? Jien naħseb ir-ritratti infushom jekk tiġborhom wara xulxin, hemm narrattiva ta' storja tal-personaġġi li taw semhom fl-eżekuttivi, fl-Assembleja, fil-Parlament tul is-snin u s-servizz tagħhom ukoll anke bħala ministri li wettqu kull ma felħu biex il-programmi elettorali jkunu mwettqa. Nirringrazzjak Franz, jiena nawguralek li t-tielet volum ma tabbandunax għaliex mhix qed niċċajta, taf għaliex għax jekk ma tagħmlux inti dan li issa għandek din il-ġirja, għandek it-trust fiha, mista jagħmlu xi ħadd ieħor. Ġifieri importanti li għall-inqas sa 80 jekk ma tibqax ġej sal-lum il-perjodu kollu,
imma l-inqas 80 li jkun fdat fidej xi ħadd li jaf juża l-għodot tiegħu. Nerġa' nfakkarkom dan it-tieni volum mis-sensiela tal-istorja tal-Partit Laburista qiegħed għall-bejgħ għal 15 euro mill-ħwienet ewlenin kollha. Nsellmilkom u nirringrazzjakom.